Innistawet il-ajni ħossu li għal-busta s-sini l-lokal taħħom kien minsi mill-autoritajiet, specialment wara li nalqet il-lukanda ġerma Pelis. Wara li nalqet il-ġerma għandna bżonn li hawnhekk wit il-għan jarġa' aktar jiżviluppa. Tilef ħafna anke l-ristoranti li kien hawn anke l-biżniżu. Tilef u naħseb għall-ħwienet u hekk u naħseb jien. Hemm bżonn għad investiment għal kulħadd u bil-gawdu kulħadd. Xejn. Xej, u speċi naqsu turisti ftit li kienu kulħadd jilmenta li speċi l-biznis hawn naqraba tut u hekk. Ir-realtà tal-aħħar snin issaħilhom il-fehma li l-investiment ta' Università Amerikana fil-lokal tagħhom jista' jkollu benefiċċji mifruxa mhux l-inqas dak tan-negozju. Tajjeb ħafna, tajjeb ħafna għax ikun hawn il-biżniss hu wkoll. Aħja forsi fl-aħħar tqumu jkun iktar turisti u forsi fl-aħħar nsibux għall-viċin. Naqbel ħafna miegħu għax għandna bżonn ħafna xogħol wit il-għajn u jerġa' jkun fuq tagħna mhux mitluq kif kien qabel. Naħseb li tajjeb huwa xi ġġib iktar turisti lejn wit il-għajn. Tajba u ħażina, fejjem tajjeb u fejjem nisajjeħdu ħafna l-plots u affarijiet, fejjem it-tajb u fejjem il-ħażin tagħha. Mhux investiment tajjeb u naħseb jien. Hawnhekk ma kull ma ġabu żibel u mbarazz li ġi klaċċijiet. Investiment bħal dak naħseb li tajjeb li jiġi. Sar il-ġerma kulħadd jaf li hawnhekk ma sar xejn tista' tgħid. L-università hija investiment, l-arti abbandonata, mura naħseb jien il-proġett ħajkun jista' jgawdih kulħadd. U ma ħassew ferm in-nuqqas investiment li naħat isfel ta' Malta. Ma One News qalu li għall-bosta snin nofsinhar ta' Malta kienet jieħu biss proġetti assoċjati ma' industri li jniġżlu, għalhekk ma jridux jitilfu l-opportunità li l-università ssir fiż-żona tagħhom. Hawn ħafna bżonn iva, għax vera batuti. Jalla nqumu fl-aħħar fuq tagħna bħal ħadd ieħor, għax ħaqna, għax kulħadd nesina. Mhux dejjem jonqos l-investiment hu, inħad tassaw speċjalment hu. Għandna bżonn ħafna investiment. Għaliex le? Mhux kollox inħad ta' fuq, u aħna hawnhekk dejjem isna bl-affarijiet ta' ngħidlek mhux daqshekk żbieħ hu bħal power station, freeport. Ma jakera, għax manna xej wit il-għajn, hopeless, wit il-għajn sar-vojt iġifiri.